Żommu f'moħħkom l-esiġenzi ta' pajjiżna, ftakru li mhux dak kollu li huwa tajjeb għal pajjiżi l-kbar fuq livell Ewropew huwa tajjeb għal Malta. Kien dan il-messaġġ tal-President George Vella f'laqgħa li kellu mal-membri parlamentari Ewropej fisem il-Partit Laburista. L-MPs nazzjonalisti David Casa u Roberta Mezzola ma setgħux jattendu għall-laqgħa hekk kif ġew msejħa f'Brussell fuq xogħol urġenti tal-Parlament Ewropew. Il-President waqt l-indirizza lill-membri parlamentari Ewropej fakkarhom illi forum kbir bħal Parlament Ewropew mhux neċessarjament li dak li huwa tajjeb għal pajjiżi l-kbar huwa tajjeb ukoll għal pajjiżi żgħar. Filwaqt li nnota li huwa minnu li r-rappreżentanza ta' pajjiżna hija ferm żgħira ikkumparata ma' pajjiżi kbar, il-President ta' Malta nnota li minkejja dan fil-passat meta kien hemm MPs attivi intlaħħqu l-objettivi xorta waħda. Ġibu l-interess ta' Malta l-ewwel, appella l-President George Vella li nnota li pajjiżna fuq livell Ewropew issandu ugwaljanza bejn is-sessi u wkoll taħlita ta' kompetenza. Wa faħħar li żewġ naħat li kellna elezzjoni demokratika.